Din il-ksenofobija u l-firda m'għandniex bżonna. Kien dan is-sentiment li għadda l-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat fid-diskors tiegħu f'San Ġiljan. Muscat qal dan waqt li kien jitkellem dwar il-każ ta' Zek Meli, iżagħżugħ li tilef ħajtu f'San Ġiljan u li dwaru kienu bosta li qajmu sentiment razzist lejn il-barranin f'pajjiżna. U għed diskriva din is-sitwazzjoni bħal waħda gravissima u li hemm bżonn li tiġi indirizzata b'mod immedjat. Joseph Muscat fakkar kif huma bosta l-barranin li qed jagħmlu x-xogħlijiet li l-Maltin ma jridux jagħmlu u bekk qed iġibu aktar ġid lejn pajjiżna. Bħal kwalunkwe pajjiż li jsir sinjur żgħir, pajjiżna għandu bil-fors irid jattira nies illi jagħmlu ċertu xogħlijiet. U dawn in-nies minnhom infushom qegħdin joħolqu l-ġid. Għax qed jonfqu l-flus dal-pajjiż, qegħdin iħallsu l-bolla f'dan il-pajjiż, qegħdin iħallsu l-bolla li tagħha mhu ħajjieħdu l-ebda pensjoni aktarx, għax wara 6 snin 7 jitilqu u l-bolla jħallsu.